Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Won't you guide us and protect us through the years that lie ahead? Won't you fill our hearts with sunshine on the day that we are wed? You're the little flower of heaven, guiding all who come to you. Saint Teresa of the Roses, I know you'll make my prayer come true. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu fostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Ngħidu din it-talba fl-imkien eżissemmija. O Alla tiegħi, irrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox, ħajoġbok tnissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħnina blaqis tiegħek, irrid intenni ta' sikwiet. O Ġesu, ta' qalb ħelwa u umli, għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Nkomplu eżissemmija biex naraw din il-qaddisa 3 xhur qabel ma mietet hekk bħalissa qegħdin f'Lulju imietet f'Settembru. Naraw x'messaġġi ta' qdusija ħalliet mhux biss lil-ħuta imma anki lilna kif qed kontinwament nisimgħu f'dawn il-programmi. L-uniku skop ta' dil qaddisa kien li tintamel fiha biss ir-rieda ta' Alla. Ejjew naraw x'intqal fis-16 ta' Lulju. Fil-fatt, Pauline tgħidilna qedtilha nibża oħt li se jkollok issofri ħafna biex tmut. Qalt li għaliex toqgħod tibża minn qabel? Alla nqas stenna sa ma jiġri dan qabel ma titħawwat u ma tarax li jinsa noqgħod nibda nitturmenta lili nnifsi għal xejn billi noqgħod naħseb li jekk iqumu l-persekuzzjonijiet u l-qtil bla ħniena u jiġri x'jiġri kif hawn min jaħseb li se jsir. Oqgħod kwieta oħt. Ħan nirrakkuntalek dan biex nurik kemm l-imħabba t'Alla hija bla qies. Qaltilha, kont għamilt sagrifiċċju sħiħ ta' Sor Genoveffa, din hija oħta ċelin li huma aħwa, ċelin ftit ikbar minna imma kienu mhux biss aħwa, imma kienu ħbieb verament kontinwament jitkellmu fuq Ġesu. Komplettajt, iżda ma nistax ngħid li ma kontx qiegħda nixtieq hawn. Ħafna drabi fis-sajf matul is-sija ta' skiet qabel il-matutin, meta kont inkun bil-qiegħda fuq it-terrazza kont ngħid lili nnifsi għali kieku Alla nqas ċelin tiegħi kienet hawn ħdejja. Iżda le. Dan kien ikun għena kbir biżżejjed għal din id-dinja. Għax hija żissemmija qatt ma xtaqet li jsir dak li tixtieq u tħobbi imma dak li jixtieq u jħobb Alla. U din derit li ħolma tkomplitajt li ma setax isseħħ b'dana kollu. Ma kienx minħabba x'imħabba żejda tiegħi nnifsi li kont nixtieq dan il-għena li nara l-uħti hawn kien għarruħa sabiex timxi mit-triq tagħna. Xtaqitha hekk kif għamlu żewġ ħuta ta' qabilha wi li tingħata lil Alla. U meta rajta dieħla hawn il-qudiem u mhux biss dieħla,
imma motija li għal kollox sabiex tkun malma f'kollox minni. Għax din, kif nafu Terezin daħlet qabel ċelina volja żgħar minna. Meta daħlet ċelin superjura qabdita biex tieħu ħsieb tal-lima, tkellima fuq Ġesu, tfema fuq il-xiġri fil-kunvent. U tajt Teris, meta rajt li Alla kien qiegħed jagħmel dan kollu li jaqbeż b'ħafna l-istess xewqat kollha tiegħi fimt kemm hija bla qies l-imħabba li hu għandu għalija. Mela tajjeb, Aziza Pauline, jekk xewqa li lanqas biss tkun imlissna għal kollox tiġi mismuha b'dan il-mod, ma jistax ikun li x-xewqat kbar kollha tiegħi li dwarhom tkellimt hekk ta' sikwit ma' Alla ma jkunux mismuha għal kollox. Mbagħad tgħid Pauline, tennid barja ta' konvinzjoni ġewwinija il-kliem li kienet qrat li jgħid il-qaddisin tal-aħħar jiem qatt jgħaddu lil dawk tal-ewwel jiem l-istess bħalma s-siġar taċ-ċedru jolew aktar mis-siġar l-oħra. Ġiet il-qudiem imbagħad ippuntat subajja lejn Pauline u qaltilha int sa id-daħliet l-aktar ġewwinija ta' ruħi, tafhom kollha, inti waħdek. Pauline però hawn tajt jiena żgura li f'dan l-arfien sħiħ ta' ruħha ma ħallitx barra lil ħuti l-oħra lil Mari u l-ċelin. Iżda din uħti tajt Pauline kienet imnebħa minn Alla biex tgħid li dan b'mod partikolari sabiex il-qudiem minħabba l-awtorità li kellha tingħata lili għax il-qudiem Pauline wara li meta toħta reġgħet saret superjura u damet ħafna ekku ta' dan il-kunvent. L-oħrajn, kompli Pauline tajt, setgħu jqiegħdu l-fiduċja kollha tagħhom f'dak li qed u ktibt dwar uħti. Bad bħal tifla żgħira li għandha xi brikkunata f'moħħha qalt li nixtieq li natik xhieda ta' mħabba li ħadd ma tak qabel. Bad ħarset lejja tajt Pauline u qalt li kieku Alla kellu jgħidli jekk tmut propju issa Terezin ikollok glorja l-aktar kbira. Jekk tmut ta' 80, il-glorja tiegħek ma tkunx daqshekk kbira imma lili tkun toġobni ħafna aħjar. Żgur li lanqas naħsebha darbtej biex naqbad u nwieġbu Alla tiegħi. Irrid immut ta' 80 għax imminix qiegħda nfittex il-glorja tiegħi imma biss li noġob lilek. Smajtu għażiż semmija. Biss li noġob lilek. Il-qaddisin il-kbar, komplittajt, ħadmu għal-glorja ta' Alla, imma jien minix ħlif ruħ żgħira, naħdem biss biex noġbu u nkun ħinja li nġarrab l-akbar dbatijiet jekk dan ikun jiswa biex jagħmel li dan Ġesu tiegħi jitbissem imqar darba biss. Qed naraw għaż is-semmija xi mħabba u x'tenerezza kienet tuża ma' Alla. Kien 17 ta' Lulju Pauline tajt. Illum is-sibt fis-satejta filgħodu reġgħet neħħiet id-demm u qaltilna. Inħoss li se nidħol fil-mistrieħ tiegħi. Iżda fuq kollox inħoss li l-missjoni tiegħi għada se tibda. Il-missjoni tiegħi li nagħmel lil Alla maħbub daqskemm inħobbu jien u li nagħti lill-erwieħ it-triq iż-żgħira tiegħi. Jekk Alla jisma' x-xewqat tiegħi, is-sema tiegħi tkun li kollha fuq l-art sal-aħħar ta' żmien. Iva, irrid ngħaddi s-sema tiegħi nagħmel il-ġid fuq l-art. Din mhux ħaġa li ma tistax issir la darba l-anġli iħarsuna minn ħdan il-viżjoni tal-Beati. Ma nkux nista' nagħmel il-ġenna tiegħi festa ta' għena
ma nkunx nista' nistrieħ sakemm ikun hemm erwieħ xi salvaw. Iżda, meta l-anġlu ikun għajjat, iż-żmien intemm, imbagħad iva nistrieħ. Inkun nista' nitenna għax il-għad tal-mażulin ikun sħiħ u għax il-kol ikunu daħlu fil-għena u l-mistrieħ. Qalbi tħabbat bil-ferħ għal dan il-ħsieb. Qed naraw is-semmija li moħħa biex tiġbed magħha l-ġenna erwieħ oħra. Aħna wkoll il-mulej ridna insalvaw numru mhux ħażin ta' erwieħ u allura nitolbu u noffru t-tbatijiet tagħna kif qed tallimna din il-qaddisa. L-għada komplet fuq l-istess ħsieb u qalet lil Pauline: Alla ma kienx se jagħtini x-xewqa li nagħmel il-ġid fuq l-art wara mewti li kieku ma rridx li dan iseħħ tassew, kieku ma kienx hekk. Kien aktar jagħtini x-xewqa li nistreħ fih. Kull m'għandix noqgħod inġarrab huwa xi ftit tal-iskomdu u mhux dbatijiet. Kien is-17 ta' Lulju u Pauline tajt qedtilha: Filgħaxija se nsaq il-ġnien, kien il-ħin tal-bidu tar-rikreazzjoni. Qalt li Therese: ikun ħafna aħjar jekk issaqqi lili. U staqsejta: mela x'int biex tridni nsaqqik? Qaltilha: jien żerrija żgħira, għadu ħadd ma jaf x'għad joħroġ minni. Bad komplet, propju issa. Meta oħti Mari ġiet ħdejja wara żjara tar-Reverendu Juf, xtaqt nistaqsija x'qalilha dwar il-qagħda tiegħi wara li kien ġie jżurni. Bdejt naħseb bejni u bejn ruħi dan jista' jagħmilli xi ftit tal-ġid u nitfarraġ li nkun nafu. Iżda, meta ħsibt aktar fuq din il-ħaġa qed li lin-nifsi: le, din hija kurzità u xejn aktar. Ma rrid nagħmel xejn sabiex inkun naf x'kien qal. La darba Alla ma ħallijiex tgħidli minn rajja lil Mari dan huwa sinjal li hu ma jridnix inkun naf. U qatt b'sebgħinejn sabiex ma nerġax inwaqqad taħdita fuq iż-żjara tiegħu sabiex oħti Mari żgur li ma tħossix bħal imġela li tgħidli x'kien qal. Kieku għamilt hekk ma kontx nibqa' ħinja b'dan. Imbagħad qalt li tajt Pauline li xxuttat wiċċa malajr sewwa għax Mari kienet intebħet li kienet mimlija bl-araq. Kien l-20 ta' Lulju Pauline tgħidilna: fit-3 ta' filgħodu bdiet tisol ħafna u neħħit id-demm. Jinstaqsejta: x'kont tagħmel oħt li kieku waħda minna kienet marida minn flokok? Kont tiġi fl-infermerija ukoll fil-ħin tar-rikreazzjoni? Weġbitni: kont naqbad u nibqa' sejra rikreazzjoni bla ma nsaqsi xejn. Dana kollu, dan kont nagħmlu bl-akbar sempliċità ħalli ħadd ma jintebaħ bis-sakrifiċċju li kont inkun qiegħda nagħmel. U allura hawnhekk nindunaw is-semmija li din Therese mhux tibqa' sejra għax ma tħobbx lil morda, speċjalment ikunu ħuta, iżda kif qed narawha moħħa li tagħmel is-sagrifiċċji. U tkompli: u kieku kelli niġi fl-infermerija dan kont nagħmlu sabiex noġob lill-oħrajn u mhux sabiex infarraġ lil innifsi. Dan kont nagħmlu biex inwetta il-biċċa xogħol żgħira li tkun meħtieġa u biex innizzel fuqkom dik il-grazzja li t-tfittxija tiegħi innifsi żgur li ma kienx tiġbed fuqkom. U jiena nnifsi kont nikseb qawwa kbira minn dan is-sagrifiċċju. Jekk xi drabi fid-djufija tiegħi tkompli tajt kont inġib ruħi mod ieħor, ma kontx sejra naqta' qalbi ta'. Kont nara kif nagħmel sabiex impatti għan-nuqqasijiet tiegħi billi niċċaħħad dejjem aktar
bla ma nħalli lil ħadd jintebaħ b'dan. F'mument minnhom qalet: Alla jħalli li ju ikun rappreżentat b'kull min irid. Imma dan ma huwa ta' ebda siwi. Kieku int kont is-superjura bħalissa qed tgħid lil Pauline, kien ikun hemm l-element uman fin-nofs. U jiena nażel dak divin. Iva, dan ngħidu mill-qiegħ ta' qalbi. Jiena ħinja li mmut f'dirajn il-madre li dak iż-żmien il-madre kienet Madre Maria Gonzaga, għalet għaxi tirrappreżenta lill-Alla għalija. Bad komplittajt. Id-dnub il-mejjet mhux sejjer ineħħili il-fiduċja li għandi. Issa semmi aħna nafu li dil-qaddisa qatt ma għamlet dnub mejjet. Imma qed tgħid, kieku għamilt id-dnubiet kollha jien xorta kien ikolli fiduċja f'dan Alla. Għax naf kemmu jħobb il-midneb u dejjem lest li jiftaħ idejh beraħ għal min jerġa' jdur lejh. Mbagħad qalet lill-oħta la tinsix tajt l-istorja tal-mara midimba, din turi ċar li minix sejra mqarqa, din hija storja ta' wieħed eremita, konna semmejniha f'xi programmi ilu. Mela kien hemm eremita li dan għamel ħiltu biex jikkonverta mara midimba li kienet msemmija ħafna, din ikkonvertiet, mietet dakinhar u dan il-qaddis ra li r-ruħa tiela is-sema. Pauline tkompli tgħidilna. Kont qiegħda ngħidilha li bżgħid li kienet sejra issofri id-batijiet tal-agonija tal-mewt. Qalt li jekk b'dawn id-batijiet tal-agonija tal-mewt qiegħda tifhem is-sofferenzi tal-biża li juru ruħhom fl-aħħar waqt permezz ta' tnejjid qawwi li jwerwer lill-oħrajn. Hawn qatt ma rajdan fil-kunvent, f'dawk li mietu taħt għajnejja. Madre Genoveffa ġarbithom fruħa iżda mhux f'ġisimha. Imbagħad bil-ħlewwa din Terezin daret lejn Pauline u qaltilha: Għadek ma tafx kemm inħobbuk koħt. Iżda dan qatt nurjulek sewwa meta nkun in-naħa l-oħra. Kienet tħobba ferm mhux vera. Pauline kienet kontinwament tieħu ħsieba tara x'għandha bżonn issabbara. U Terezin komplet: Vera nitenna meta narak ħdejja. Int qatt ma ddejjaqni bil-maqlub, dal-aħħar kont qiegħda ngħid li waqt li jiena fid-dmir li nagħti u nerġa' nagħti, inti dik li tirfidni dejjem. Kien ieħor qalet: Jekk Alla jċanfarni ukoll xi ftit biss ma nibkix. Dana kollu, jekk ma jċanfarni xejn, jekk jilqani bid-bissim, allura nibki. U komplet, kemm nixtieq li fis-sema inkun naf il-ġrajja tal-qaddisin kollha. Dana kollu, ħadd minnhom ma jkun jeħtieġ joqgħod jgħidili għax kull ġrajja tieħu fit-tul wisq. Meta nersaq quddiem xi qaddis, ikun jeħtieġ li nsir naf ismu u ħajtu bħarsa ħafifa biss, mingħajr ma joqgħod jgħidli xejn. Mbagħad il-qaddisa reġgħet qalet lill-oħta: Jien qatt ma għamilt bħal Pilatu li ma rridx jisma' l-verità, dejjem qed lill-Alla: Alla tiegħi, jien tassew li rrid nisimgħek. Nitolbok bil-ħniena li tweġibni meta ngħidlek bl-umiltà kollha. X'inhi l-verità? Għamel li jiena nara il-ħwejjeġ kif tassew huma. La tħallix li jkun hemm xi ħaġa li tqarraq bija. Mbagħad Pauline tgħid: Konna qegħdin ngħidula flimkien maħuti li kienet ix-xurtjata li Alla kien għażilha biex tarraf lill-erwieħ it-triq tal-fiduċja. Weġbitna:
U dan xi jott, jekk inkun xien jew xi ħadd ieħor li juri din it-triq lill-erwieħ. Sakemm tkun murija triq l-istrument fih innifsu, mu ta' ebda siwi. Kien 22 ta' Lulju. Meta oħta Mari qaltilha ejja Terjis, qegħdin nieħdu ħsiebek b'imħabba kbira. Weġbitha iva, dan qiegħda narah, huwa xbija tal-imħabba li Alla għandu għalija. Jien qatt ma tajtu xejn li f'imħabba għalhekk issa dan Ġesu l-maħbub tiegħi qiegħed jagħtini kull imħabba. U dan qatt mhux kollox, dalwaqt jagħtini imħabba akbar. Inħossni nitqanqal ħafna b'dan, għax huwa bħal raġ dawl jew aħjar bħal leħħa ta' berqa f'nofs id-dlam, iżda bħal leħħa ta' berqa biss. Imbagħad tennid bitbissima il-kliem li kien qal saċerdot li qarara li jgħid: kieku l-anġli kellhom jekinsu s-sema, it-trab li kien joħroġ kien ikun djamanti. Kien 23 ta' Lulju. Konna qegħdin nitkellmu magħha dwar il-konfraternitajiet. Qaltilna ninsab hekk qrib tas-sema. Ħuti, illi dan kollu jidhirli ta' niket, ġifieri. Din il-qaddisa semmija tant kienet qed tħossa li qed tasal fit-tmiem li Donna ma ridet tisma' xejn aktar minn dak li hu tad-dinja. Battejt Pauline, waħda minna qaltilha u qratilha xi ħaġa bil-ħsieb li tfarraġa u tferraħa xi ftit fit-tbatijiet kbar tagħha. U staqsita, oħt, it-tiġrib għall-anqas waqaf għal xi ftit. Weġbitha, le, derli bħalli kieku kont qiegħda tkanta. Pauline tgħidilna ta' sikwit kont ngħidilha dwar il-biża' tiegħi li kienet trid bagħti ħafna aktar. Qaltli, oħt, aħna li nimxu fit-triq tal-imħabba, m'għandniex noqogħdu naħsbu fuq id-dbatijiet li jistgħu jiġu fuqna fil-ġejjieni. Dan ikun naqqas ta' fiduċja, inkunu jista' qegħdin nindaħlu f'xogħol il-ħolqien. Komplit tgħidilha jien fi żmien tat-tiġrib tal-papa kelli xewqa kbira li nsofri ħafna. Meta lejla minnhom Suor Marija, di Suor Marija kienet il-majesta tan-novizzi meta daħlet Tereżina soru. Din Suor Marija qalet li kienet saret taf li missiera kien għar mis-soltu fil-marda tiegħu. Intebħet kemm kont imnikta tajt Tereżina u għalhekk fitxet li tfarraġni mill-aħjar li setet. Qedtilha, o Suor Marija, inħoss li nista' nsofri aktar. U din, is-soru mistaġba bi kliemi, ħarset lejja biss imma ta' sikwiet baqgħet tfakkarni f'dan. Iva tgħidilna Pauline, din Suor Marija qatt ma nsiet dik il-lejla. Il-qaddisa ċkejkna tagħna kienet għada postulanta u kienet ser tidħol timtet, diġà bil-qiegħda f'soddita, bil-libsa tal-qat u bix-xar sabiħ tagħha nieżel fuq spallejha. Suor Marija baqgħet tgħidli, tgħid Pauline, id-dera kollha tagħha kellha xi ħaġa hekk nobbli u hekk sabiħa illi ħsibt li kont qiegħda inħares lejn xi verġni tas-sema. U għaweż is-semmija naraw din il-qaddisa kemm kienet ta' eżempju
anki għal dawk ta' madwara fil-konvent. Niftakar li jum minnhom tajt Polin, meta konna fl-ar tiġrib tagħna mħabba l-papa. Wara li kont knist it-tarax tad-dormitorju fuq in-naħa tal-kamra tal-ħwejjeġ, iltqajt ma' uħti Mari. Kanna permess nitkellmu, għalhekk waqfitni għettila li jien kelli qawwa kbira u li f'dak il-waqt kont qiegħda naħseb fil-kliem tas-Sinjura Sveċin. Dan il-klim kien hekk daħalli f'qalbi illi kont qisni inħossni qed naqbad minn ġewwa meta niftakar fih. Dak klim jgħid: ir-rassenjazzjoni għadha l-bogħod mir-rieda t'Alla, it-tnejn huma diversi daqskemm huma l-unjoni u l-unità. Fl-unjoni ikunu baqgħu tnejn, waqt li fl-unità ikun wieħed biss. U hawnhekk Terezina żissemmija tgħid dan il-kliem mimlijer fuq dusija. Nisimgħu. Fil-jum tal-professjoni tiegħi, jiġifieri fit-8 ta' Settembru 1990, kont imġela nitlob għal fejqan tal-papa. Dana kollu min-naħa tiegħi ma stajt ngħid xejn li f'dan. Alla tiegħi nitolbok ara li tkun ir-rieda tiegħek li l-papa jfieq. Fi żmien ta' dan it-tiġrib kbir tagħna tkompli tgħid il-Qaddisa. Kemm kont nifraħ fil-kappella intenni dan il-vers. Inte Domini speravi li ma jfissirx ħlief. Fik mulej jien nistken. Xi ġmiel fik mulej jien nistken. Mela, għaddejja minn dan it-tiġrib kollu. Kulħadd iġala titlob għal fejqan ta' missiera. Il-majestra tagħha donna bdiet tibża it-tija l-aħbar li qaleb għallar mal-Qaddisa tweġiba fil-fatt li lesta tilqa' din id-batija. Waw, timmeraviljak it-talba li għamlet nisimgħuha. Mhux mulej fejja quli tini dak li qed nitolbok le, imma tgħidlu Alla tiegħi nitolbok ara li tkun ir-rida tiegħek li l-papa jfieq u tkompli. Fost dak it-tiġrib kbir kont nifraħ intenni fik mulej jien nistken. U allura qabel nagħlaq is-semmija nissuġġerilek li din il-frażi sabiħa ittennija int ukoll. Fik mulej jien nistken. Jien nixtieq insellem u nirringrazzja lilek li kont magħna għal dan il-programm. Il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel, I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share.